Al naufragio segue l'approdo Wara n-nawfraġġju jaslu fuq il-Gżira ta' Malta li n-nies tagħha jagħtuhom merħba mill-aqwa. premurosa accoglienza. Ma i maltesi Il-Maltin huma twajba, huma ġentili, huma akkoljenti, diġà sa minn dak iż-żmien. da quel tempo. Il soggiorno a Malta diventa per Paolo Fil-verità, il-waqfa f'Malta ssir għal Pawlu l-okkażjoni tajba biex ilaħħam il-kelma li jħabbar u hekk iħaddem ministeru ta' ħniena fil-fejqan tal-morda. dei malati. U din hija liġi tal-Vanġelu meta dak li jemmen jagħmel esperjenza tas-salvazzjoni, ma jżommiex għalih waħdu imma jaqsamha mal-oħrajn. Il-ġid minnu nnifsu dejjem għandu t-tendenza li jinxteret. Comunicarsi. Quando la nave si arena sulla costa di Malta, Meta l-ġifen jinkalja fuq il-kosta ta' Malta, il-passiġġiera kollha jaslu l-art qawwijin u sħaħ. U hemm daqu xi ħaġa ġdida. F'kuntrast mal-vjolenza qalila tal-baħar f'tempesta, jirċievu x-xhieda tal-ħlewwa li ma bħala tan-nies tal-gżira. degli abitanti dell'isola. Questa gente, per loro straniera, si mostra attenta Dawn in-nies li għalihom kienu barranin jidhru attenti għal ħtiġijiet tagħhom. Iqabdulhom in-nar biex jisħnu, joffrulhom kenn mix-xita u l-ikel xi jieklu. Imqar jekk għadhom ma rċevewx l-aħbar it-tajba ta' Kristu, juruhom l-imħabba ta' Alla f'emejjel konkreti ta' ħlewwa. Fil-fatt, l-ospitalità spontanja u l-ġesti ta' għoża jwasslu xi ħaġa mill-imħabba ta' Alla. U l-ospitalità tal-Maltin titħallas lura bil-mirakli ta' fejqan li Alla jwettaq permezz ta' Pawlu fuq il-Gżira. attraverso Paolo sull'isola. Quindi se Għalhekk, jekk in-nies ta' Malta għall-Apostlu kienu sinjal tal-Providenza ta' Alla, huwa wkoll kien xhud tal-imħabba ħanina ta' Alla għalihom. di Dio per loro. Bravi questi maltesi